Kien hemm rispons ferm pożittiv għal konsultazzjoni pubblika dwar il-proġett massiġġ ta' spazju miftuħ u aħdar fil-qalba ta' Rabat Għawdex. Dan żvelaħ mal-Gazzetta Kulħadd il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Reġjonali għall-Iżvilupp ta' Għawdex il-GRDA Mario Borġ kif il-jiem li għaddew intemmet il-konsultazzjoni pubblika dwar dan l-akbar proġett ta' spazju miftuħ li qatt ġie propost biex isir f'din il-gżira. Sissa kanna respons tajjeb ħafna mill-feedback kien pozittiv, kanna xi kummenti wkoll ta' kif forsi dan il-kunċett għax tajjeb li ngħidu li sissa dan għadu mhux proġett huwa kunċett. Kif dan il-kunċett jista' jiġi impoġġi b'mod aħjar, nistgħu nimpruvjawh u fil-ġimgħat li ġejjin fix-xhur li ġejjin ħankunu qegħdin ukoll noħorġu dokumenti ieħor fejn nagħtu il-feedback tagħna minn dawn li qalulna in-nies u l-stakeholders. Imbagħad minn hemm nibdew mexjin flimkien mal-Ministeru għal Għawdex u l-Gvern ċentrali ħalli nesploraw kif minn kunċett naslu għal proġett. Il-konsultazzjoni pubblika bdiet f'Ġunju li għadda ftit aktar minn sena wara li l-Partit Laburista fil-Manifest Elettorali Malta Flimkien kien poġġa dan il-proġett bħala waħda mill-proposti ewlenin tiegħu. Dan biex fiċ-ċentru tal-Belt Victoria jitwettaq investiment multimiljonarju ta' reġenerazzjoni urbana mifrux fuq medda ta' 28,000 metru kwadru ta' art. Dan il-proġett jifforma wkoll parti mill-investiment imħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela ta' 700 miljun euro għal żieda ta' spazju ħodor madwar il-pajjiż. Intant tul dawn l-aħħar ġimgħat il-GRDA irċevet numru kbir ta' emails mingħand Awċin, Maltin u anke barranin jgħidu tagħhom dwar dan il-proġett. Bħala parti mill-konsultazzjoni pubblika, l-awtorità skattat ukoll blaqat ma' bosta msieħba soċjali u anke jaqdiet Awċin biex tisma' x'għandhom xi jgħidu huma wkoll. Fost dawn kien hemm il-Kunsill Lokali tar-Rabat Għawdex, entitajiet pubbliċi bħal Transport Malta, il-klabs tal-futbol tar-Rabat, il-komunità kummerċjali Awċija u oħrajn. Farġa oħra l-Gazzetta Kulħadd kienet urid studju tal-GRDA li juri li fil-fażi ta' żvilupp tas-sena 2030 il-proġett mistenni tejjeb il-prodott gross domestiku Awċi b'madwar 13 miljun euro kull sena li fisser titjib ta' 2% fir-rata ta' tkabbir tal-gżira. Meta tintemm il-kostruzzjoni il-GRDA qed tisma' li l-proġett iħalli impatt permanenti ta' madwar 1.2% fuq il-ġid nazzjonali Awċi. Dan il-proġett mistenni jħalli effetti pożittivi wkoll fl-attività kummerċjali u dik soċjali f'Għawdex. Dan mistenni jżid l-impjiegi b'madwar 225 persuna. Dan il-proġett se jiswa 35 miljun euro u l-istudju tal-GRDA qed jimplika li se jkabbar il-ġid nazzjonali b'madwar 170 miljun euro sas-sena 2040. Bħala parti minn dan il-proġett ta' spazju aħdar se jinħolqu wkoll 880 spazju ta' parkeġġ taħt l-art biex itaffu l-problema li teżisti fil-qalb ta' din il-gżira.